inqas ħin fit-traffiku, inqas spejjeż ta' fuel, inqas tniġġiż fl-arja. Din kienet il-weda sabiħa tal-Gvern Laburista, weda li rajna miktuba ma' kull żewġ passi fit-toroq li kienu qed jinbnew fl-aħħar snin. Iżda r-realtà li jiffaċċjaw ta' kuljum is-sewwieqa f'pajjiżna hija waħda totalment differenti. Kif jiġdu dawn il-filmati miġbuda kmieni tnejn filgħodu mill-kameras ta' Net News. Għadu ma sebaħx u t-toroq ta' pajjiżna diġà huma miżawda b'ħafna karozzi. Dorna madwar l-arterji prinċipali ta' pajjiżna, dawk li ħafna minna ikonna ngħaddu minnhom biex imorru x-xogħol jew biex nagħmlu l-qagħdi tagħna. Dawra b'veloċità li qajla kienet taqbes l-20 jew 30 km fis-siegħa fil-biċċa l-kbira tal-ħin. Fl-aħħar snin rajna l-ftuħ ta' toroq ġodda u xogħlijiet ta' twessieħ ta' oħrajn b'inawgurazzjonijiet bombastiċi mill-Ministru Ian Borg, kultant għal waħda tnejn. Madankollu minn dak li rajna u li ffilmjajna jidher li dan kollu ftit li xejn wassal biex is-sewwieqa Maltin jaħlu inqas ħin fit-traffiku, jaħlu inqas fuel jew iniġsu inqas l-arja. Jidher ukoll il-bidla meħtieġa fil-kultura tal-Maltin li tista' twassalhom biex jażlu trasport pubbliku fuq il-vettura privata tagħhom għadha l-bogħod ferm. Dan ħareġ minn stħarriġ li għamel it-Times Online li juri li kważi 70% tal-Maltin mhux lesti jħallu l-karozza wara l-bib biex jużaw tal-linja meta tkun bla ħlas. It-traffiku huwa fenomenu ta' pajjiżna li jidher li se jibqa' magħna għal ħafna snin, jekk ma jkunx hemm deċiżjonijiet verament effettivi biex jiġi indirizzat b'mod serju u mhux b'mod kosmetiku.